Permezz tal-fondi miġbura mill-kampanja Pink October Movember 2025, il-Fondazzjoni Marigold ħabbret li se jsir l-ewwel unit ta' onkoloġija fil-komunità fil-Gżira Wiċċija. Il-proġett tal-Fondazzjoni huwa wkoll f'kollaborazzjoni mal-Isptar tal-Onkoloġija Ser Anthony Mamo. Id-direttur tal-Cancer Care Pathways f'dan l-isptar, Dr. Danica Marmara, qalet li din hija ħolma li fl-aħħar saret realtà. Din hija marda li taffettwa l-familja kollha u ċertu instabilità iġġib ukoll fil-familja. Naħseb għalija dan huwa l-punt li jmiss, il-pass li jmiss, fejn aħna nistgħu nilħu l-pazjent meta jkollu bżonn l-iktar ġewwa daru. Nistgħu nieħdu d-demm, nistgħu nagħtu trattament, nistgħu anke nevitaw skariġġ li mhux neċessarju billi aħna noħorġu. Hija spjegat li 40% tal-każijiet tal-kanċer jistgħu jiġu evitati jekk wieħed joqgħod attent għas-sintomi kif ukoll regolarment jilqa' l-istediniet tal-awtoritajiet tas-saħħa għall-screenings. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, Michelle Muscat, qalet li l-proġett mistenni jibda iktar tard din is-sena. Hopefully sa Ottubru li ġej ikonna l-unit armata sabiex pazjenti għawċin li jkunu wkoll jistgħu igawdu minn terapija, minn servizzi li jistgħu jingħataw ġewwa djarhom jew saħansitra fuq il-postijiet tax-xogħol ikollhom dan l-aċċess għal dan ukoll is-servizz. Il-kampanja Pink October Movember mill-Fondazzjoni Marigold għandha lan tqajjem għarfien dwar bosta tipi ta' kanċer fosthom tas-sideru tal-ovarji fin-nisa u tal-prostata u tat-testikoli fl-irġiel.